Il-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preka sostniet li ż-żjara li qed tagħmel fil-Kosovo se servi sabiex Malta tkompli tkabbar l-impenn tagħha biex jissaħħu r-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi. Dan ukoll fid-dawl ta' sħubija prospettiv tal-Kosovo fl-Unjoni Ewropea. Flaqa' mal-President Atifete Yayaga, il-President Colleiro Preka laqet b'sodisfazzjon l-iffirmar tal-ftehim dwar Stabilization and Association Agreement bejn l-Unjoni Ewropea u l-Kosovo, kif ukoll għall-liberalizzazzjoni tal-viża li żgur setgħin fil-livelli kollha tal-iżvilupp u tqarreb aktar lill-Kosovo lejn l-Unjoni Ewropea. F'konferenza tal-aħbarijiet wara l-laqa bejn iż-żewġ presidenti, Television Malta staqsa lill-President tal-Kosovo, Atifete Yayaga, dwar kif tħares lejn ir-relazzjonijiet ma' Malta u kif pajjiżna jista' jgħin fil-fora internazzjonali. Malta has been also a great voice and a great friend and a great supporter also into the process of the Stabilization Association Agreement, and I believe will be a strong voice and a lobbyist also for the process of the visa liberalization, which we are only one step away from that. Ma' Television Malta, il-President ta' Malta stiednet lill-President tal-Kosovo għal żjara f'Malta sabiex tmexxi delegazzjoni kummerċjali biex jiġu esplorati oqsma ta' kummerċ bejn iż-żewġ pajjiżi. Niżviluppaw u nesploraw il-potenzjal li hemm bejn iż-żewġ pajjiżi biex nibdew anzi għax m'hemmx bħalissa trade ta' xejn, ġifier negozju ta' xejn, imma niżviluppaw dan un-esploraw il-potenzjal billi hemm bejn iż-żewġ pajjiżi ħalli nibdew nikkollabora fuq negozju. Intant, it-tlieta filgħodu saret iċ-ċeremonja uffiċjali ta' merħba fi Pjazza ta' l-Indipendenza Ibrahim Rugova, fejn il-President Colleiro Preka intlaqet mill-President tal-Kosovo Atifete Yayaga u ngħatat salut militari. Il-President Colleiro Preka mbagħad ispezzjonat il-Gwardja tal-Onur u wara introduċiet lid-delegazzjoni Maltija lill-President tal-Kosovo biex imbagħad bdew uffiċjalment it-taħdidiet diplomatiċi bejn iż-żewġ pajjiżi. Hija wdieħla għal taħdidiet mal-Kap tal-Istat tal-Kosovo, il-President kienet milquha mill-grupp ta' tfal fejn anke għamlet ħin qasir titkellem magħhom. Minn hemm iż-żewġ Presidenti kellhom laqgħa privata ta' madwar nofsija li kienet segwita minn laqgħa bilaterali fil-preżenza tal-Ministru tal-Familja u Solidarità Soċjali Michael Farrugia u l-Ministru għal-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar Chris Cardona. Matul il-ġurnata ta' tlieta, il-President Mary Louise Colleiro Preka kellha wkoll taħdidiet mal-Prim Ministru tal-Kosovo Isa Mustafa u mal-Speaker tal-Parlament Kedri Veseli. F'dawn il-laqgħat ġew diskussi l-kollaborazzjoni fuq livell parlamentari u twaqif ta' grupp parlamentari ta' ħbiberija bejn iż-żewġ pajjiżi. Ġew ukoll apprezzat dak li għamlet Malta għal Kosovo waqt u wara l-gwerra kif ukoll preżentament fil-proċess tal-Kosovo għal sħubija sħiħa fl-Unjoni Ewropea. Brendan Pizani għal Television Malta minn Prishtina il-Kosovo.